Skont ċifri tal-Eurostat fit-tieni kwart tas-sena bejn April u Mejju, ir-rata ta' opportunitajiet ta' xogħol f'Malta kienet tlaħħaq 2.7%. Dan jindika li min iħaddem għandu biżżejjed xogħol għal iżjed persuni minn dawk li tiġà iħaddem bħalissa. Din hija l-ewwel darba li n-numru ta' opportunitajiet u postijiet ta' xogħol f'Malta qabeż lil dawk li qed ifittxu impjieg. Dan kollu huwa frott il-ħidma lija tal-Gvern Malti taħt Robert Abela anki meta wieħed jikkonsidra ċirkustanzi internazzjonali u l-isfidi bla preċedent li nħolqu mill-2020 lil hawn. Ir-riżultati rreġistrati fis-suq tax-xogħol jindikaw li l-istat tal-ekonomija f'pajjiżna huwa tajjeb ħafna meta mqabbel ma' pajjiżi oħrajn fl-Ewropa fejn il-postijiet tax-xogħol huma ferm inqas minn nofs ir-rata tal-qatt. Dan ifisser li bil-kemm hemm xogħol għal nofs dawk kollha li qed ifittxu x-xogħol. Huwa ċar li din ir-rata qed tiżdied kif jiġdu r-riżultati ta' pajjiżna fir-raba' kwart tas-sena l-oħra u l-ewwel kwart ta' din is-sena. Dan ifisser li minkejja li l-opportunitajiet ta' xogħol qed jiżdiedu b'rata għolja, il-prospetti huma li jkun hemm aktar tkabbir hekk kif min iħaddem f'pajjiżna għadu jara li jimpjega aktar nies. Qabel tela Gvern Laburista ġdid ta' xahar snin ilu fl-2013, ir-rata ta' nies bla xogħol kienet 15-il darba ta' dik tal-postijiet tax-xogħol fil-pajjiż. Illum din inqas. Ifisser li jekk qabel dawk qiegħda kienu jridu jikkompetu ħafna biex isibu xogħol, illum l-istorja hija differenti minħabba li l-opportunitajiet huma iktar. Fl-ewwel kwart tal-2013 qabel seħħet il-bidla fil-gvern, ir-rata ta' opportunitajiet tax-xogħol fil-pajjiż kienet biss ta' 0.4%, jew kważi 7 darbiet inqas milli hi illum il-ġurnata. Dan kollu jmur kontra dak li qal ftit ilu Lorenz Gonzi li reġa' tfaċċa fl-arena politika biex ipatti għad-djufijiet tal-kap attwali Bernard Grech. Għalkemm l-istorja tindika mod ieħor, Lorenz Gonzi stqar li sal-2013 ix-xogħol kien jiġri wara l-ħaddiema ta' min ifakkar li l-politika ta' Gonzi PN kienet staġnat l-ekonomija, sploda il-qatt u għabbiet lil poplu bl-ar piżijiet possibbli. Wara 3 snin ta' pandemija u l-kriżi bla preċedent tal-enerġija bil-gwerra fl-Ukrajina, fit-tieni kwart ta' din is-sena Malta kellha rata ta' opportunitajiet ta' xogħol li tisboq ferm ir-rata ta' nies li jfittxu x-xogħol. Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna hija fl-aktar livell baxx li qatt kienet fl-istorja.